Il-Gvern ħabbar miżura ta' simplifikazzjoni li tikkonċerna loti ta' għajnuna għal persuni li għandhom diżabilità severa. F'konferenza tal-aħbarijiet virtwali bit-tema Gvern għan-nies ġie mħabbar li madwar 90% ta' persuni li għandhom diżabilità severa mhux se jkollhom għalfejn jerġgħu jidhru quddiem il-bord mediku meta jagħlqu l-età ta' 16-il sena. Permezz ta' din ir-riforma l-ġenituri ta' tfal li jkunu se jagħlqu 16-il sena u li jkunu qed jirċievu għajnuna għal tfal b'diżabilità se jibdew jiġu avżati direttament sabiex jipprovdu l-informazzjoni meħtieġa dwar uliedhom minħabba li jsir means testing. L-informazzjoni mogħtija mbagħad tiġi proċessata l-applikazzjoni awtomatika u min ikun intitolat jibda l-ħlas tal-benefiċċju mingħajr ma tfal jerġgħu jittellew bord. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon fakkar kif issa dawk il-persuni b'diżabilità li ma jistgħux jaħdmu minħabba d-diżabilità tagħhom qed jieħdu għal dak li huwa ekwivalenti għal paga minima nazzjonali filwaqt li saru numru ta' inċentivi biex jitlu aktar persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol. Din hija miżura li bis-saħħa tagħha 90% minn dawk it-tfal li kellhom bżonn li jmorru għat-tieni bord mediku meta jagħlqu 16-il sena, dawn il-persuni ħajbqgħu għaddejjin jieħdu l-allowance mingħajr bżonn illi jmorru għal dak it-tieni sena. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli spjegat li f'Novembru li għadda il-Ministeru li tmexxi nieda proċess ta' konsultazzjoni mal-partijiet involuti. Matulu tqajjem il-punt kif persuni fost l-oħrajn b'Down syndrome ta' 16-il sena ikollhom jerġgħu jitilgħu quddiem bord mediku biex jikkonferma jekk il-persuna jkollix verament diżabilità severa dan meta nafu li bħal kundizzjonijiet mediċi oħra tarbija li titwieled Down syndrome tibqa' tgħix b'din il-kundizzjoni tul ħajjitha. Il-proċess ta' simplifikazzjoni din l-inġustizzja hija issa se tkun ikkoraġġuta u allura persuni b'diżabilità mhux biss b'Down syndrome li jkollhom diżabilità severa jevitaw li jgħaddu minn dan il-proċess. Intant il-Ministru Farrugia Portelli spjegat li żewġ ċentri tal-Aġenzija Support ser ikunu qed jinfetħu biex jiżdied it-tilqim għal COVID-19 ta' persuni li għandhom diżabilità u li attendu f'dawn iċ-ċentri.